Tul il-ġurnata l-uffiċċji tal-MFSA kienu jinsabu magħluqin kif il-ħaddiema kollha marru f'lukanda għall-konferenza. Jidher li ħadd ma kien infurmat b'dan kollu tant li l-avviż tal-għeluq wasal b'email illum stess kmieni filgħodu. Din illi qed taraw hija kopja tal-email illi kiseb dan l-istazzjon minn terzi persuni. L-MFSA illi s-sena li għaddiet nefqet 55,000 euro f'parties tinsab mill-ġdid fiċ-ċentru ta' diversi kwistjonijiet. Ħafna u martati għall-atteġġament minn nies fit-tmexxija illi żammew biss ir-reception miftuħa f'jum daqstant delikat. L-aktar fid-dawl tal-fatt illi f'dawn il-ġranet kienu qed isiru domandi ripetuti minn nies illi qed jirrikorru għand l-MFSA minħabba l-kwistjoni tas-Sata Bank. Net News huwa infurmat illi s-saga tas-Sata Bank altru milli hija solvuta. Fil-fatt il-maġġoranza tal-klijenti għad għandhom il-flus tagħhom maqbuda wara kważi ġimgħa ta' terturi. Intant mal ħarġet din l-istorja fuq is-sit netnews.com.mt l-MFSA batet ittra ta' tweġiba u ikkonfermat li nżamm biss is-servizz ta' reception fejn bdew jidħlu emails u telefonati. Skont l-MFSA il-kwistjoni ta' Sata Bank ma ġietx affettwata b'din il-mossa.